magħna lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Il-lejla tajba mix-Xewkija u grazzi tal-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Insellmilkom u nilqakom għal din l-attività politika brabta mal-kampanja elettorali bit-tema Is-saħħa lil Maltin li se twassalna l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Insellem lil dawk li qegħdin iseguna fuq il-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Qabel nagħtu bidu għal din l-attività biex xieraq insellmu lil kandidati li se jikkontestaw fuq il-lokal tax-Xewkija Paul Azzopardi, Simona Refalo, George Zammit, issa nistieda lill-ewwel kelliem biex jindirizza din l-attività politika il-Ministru Clayton Bartolo. Grazzi, Għawdex. Grazzi, Xewkija ta' del-merħba sabiħa li qegħdin tagħtu il-Prim Ministru maħbub tagħna Robert Abela. Bibtijaj, qudiemna reġa' għandna appuntament elettorali ieħor. Irridu niddeċiedu jekk hux ħammorru lura fi żmien jew inkella nkomplu mexjin il-qoddim fl-imkien. Eżempju ċar huwa t-turizmu. Hawnhekk f'Għawdex, nistaqsikom jiena. Intom lawċin illi taħdmu f'xi restorant jew inkella f'xi lokanda. Intom lawċin illi għandkom ħbib tagħkom jew qraba tagħkom illi forsi għandhom xi ħanut tas-souvenirs. Jew inkella xi gabbana, jew inkella minnu bit-taxi, jew għandu appartament, jew farmhouse, u jikrijom. Tridu tmorru lura għażmien meta it-turizmu f'Għawdex kien jiġi biss fis-sajf, u allura kien part-time, jew tridu nkomplu għaddejjin kif qegħdin issa niksbu suċċess wara l-ieħor fil-qasam turistiku anke f'Għawdex. U f'dawn l-aħħar 11-il sena, Għawdex gawda minn proġett wara l-ieħor, investiment kemm tal-Gvern ċentrali u anke b'fondi Ewropej, u jekk ikolli nsemmi żewġ proġetti fost il-ħafna li saru. Nsemmi ċ-Ċittadella illi kemm ilha li ġiet restawrata saret ġojjel fil-Mediterran, u nsemmi wkoll l-Aquatic Pavilion and Sports Pavilion illi ser ikun lest fi ftit ieħor illi mhux biss se joffri faċilitajiet tajbin lill-isportivi lokali, imma ser ikollna ċans ukoll illi nattiraw it-turiżmu sportiv lejn Għawdex biex hekk kif qed niksbu suċċess Malta bih inżidu dan is-suċċess f'Għawdex ukoll. U għaliex qed insemmi dan? Qed insemmi dan għaliex illum fl-2024 għandna persuna fi Brussell, illi dan, tinsemmilkom għal David Kaza, illi dan, stennew ftit, dan bliktar mod kattiv u vili, diġà għamilha ċara, illi sejjer hemmhekk u ħajjipprova jagħmel minn kollox biex itellef il-fondi Ewropej lil pajjiżna. Araw naqra x'viltà, x'ardità u x'arroganza u mill-oppożizzjoni għal ġieħna li dan irid ikun hemm biex itellef il-jobs, biex itellef l-opportunitajiet lilkom u lil-uliedkom minn dawk illi nistgħu niksbu aħna bħala pajjiż. U dak kollu tafu għaliex? Għax m'hemmx huma fit-tmum tal-pajjiż. Għax għaddew 11-il sena u ma ħamlux li għal 11-il sena sħaħ Għawdex u Malta taw mandat b'saħħtu wara l-ieħor lill-Partit Laburista biex ikompli jmexxi lil pajjiżna. U għaliex wara 11-il sena
Hemm l-oħra mbagħad seħbitu. Tajjeb. Illi għada Tewden Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru. Ara aħna Prim Ministru tagħna Robert Abela u ħadd iktar Robert Abela. Bibtijaj, fit-8 ta' Ġunju, għanna għazlu qoddimna. Dwar l-istil ta' tmexxija illi rridu aħna. Dwar min jadvoka l-paċi u min huwa affissat fl-armamenti u fil-gwerer. Bej min iġib l-interess ta' pajjiżna l-ewwel qabel kollox u min ikun fejn ikun joxa jagħmel ħsara lil pajjiżna. Sempliċement għax il-partit tagħhom mhux fil-gvern. Veru illi aħna għandna 6 Europarlamentari, ma fil-verità 4 biss għandna illi jaqbżu għal pajjiżna u ta' dan ejja nirringrazzjawhom. Hija għażla wkoll dwar il-ħsieb ekonomiku illi rridu. Għażla bejn dawk illi sa ftit ta' snin ilu kienu jgħidulna id-drawhom il-kontijiet tad-dawl għolin u minn fuq għalulna s-saħslu ħwejjeġ bil-lejl ħalli ngħinukom. Arawx differenza illum il-ġurnata għandna moviment fil-gvern illi raħħas il-kontijiet tad-dawl u żammhom irħas minkejja l-isfidi kollha illi għandna bħala pajjiż. Dik id-differenza. U laqgħet insemmu l-prezzijiet. Laqgħet insemmu l-prezzijiet, ma nistax ma nirrimarkax dwar kemm hija importanti l-iskema stabbiltà, dwar id-differenza li qiegħda ġġib fil-prezzijiet. Fuq naħa kellna min qata' qalbu mill-ewwel u qal la jolew il-prezzijiet minn barra jolew Malta, mill-banda oħra kellna Prim Ministru b'kabinett maqut pon wieħed miegħu naħdmu biex iva ngħinu lill-familji Maltin u Għawċin. U meta ta' sikwit ikun qiegħed nħabbat il-bibien, għax il-bibien titħabbathom tul il-leġislatura kollha, u aħna hekk nagħmlu. Tiltaqa' ma' nies illi huma diġà konvinti li jridu jmorru jivvotaw fit-8 ta' Ġunju. Imma mbagħad tiltaqa' ma' oħrajn illi għal xi raġuni oħra ikunu indeċiżi. U r-raġunijiet prinċipali li nismajn ikunu 2. L-ewwel waħda hija dik illi jgħidlek din l-elezzjoni li ġejja ma taffettwanix lilna. Xi żball għandhom? Din l-elezzjoni li ġejja tal-Parlament Ewropew taffettwa lil kull wieħed u waħda minnha. U għalhekk huwa importanti illi nhar 8 ta' Ġunju mmorru nivvotaw u nivvotaw il-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Imma mbagħad għandek min jgħidlek qed naħsibha mmurx nivvota għax irid nibgħat messaġġ. U jiena għal dawn in-nies insaqsihom. Fil-waqt li għandhom kull dritt li jaħsbu hekk u nirrispettawhom. Jiena l-mistoqsija tiegħi lejhom tkun il-messaġġ il min tittibagħtu. Il-messaġġ ittibagħtu Prim Ministru li waqt il-pandemija fuq li uħriġna mill-pandemija b'saħħitna iktar milli konna qabel. Il-messaġġ ittibagħtu Prim Ministru li fl-aħħar budget żied il-Children's Allowance, il-Prim Ministru li fl-aħħar budget żied il-pensjonijiet mingħajr ma daħħal taxxa waħda. Il-dak ittibagħtu l-messaġġ. Il-messaġġ ittibagħtu lill-partit li tak iċ-child care b'xejn, l-eżamijiet tas-sek b'xejn, it-transport b'xejn. Arawx qegħdin nieħdu bib tiegħi. Arawx qegħdin nieħdu da kollu fit-8 ta' Ġunju rridu nikkonfermawh bil-vot tagħna lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. U għalhekk iva l-Partit Laburista jibqa' dejjem id-dar naturali tal-Maltin u l-Għawċin kollha u ta' dawk li jħobbu lil pajjiżhom u li jridu jaraw jimxu l-qoddim. L-istorja ta' dal-moviment dejjem kienet waħda xprunata mill-bidla, xprunata mill-politika li namlu kemm namlu, dejjem irridu namlu iżjed. Daku li jżomna dejjem qrib in-nies, daku li jżomna ta' kuljum saqajna mal-art naħdmu
biex nibqgħu għaddejjin. Il-politika tal-progress tibqa' dejjem is-sinsla tagħna. Kontra kull tentattiv id-disprat illi hawn min irid jagħmel jew inkella lil forzi ta' dlamijiet qed jippruvaw jieħdu lil pajjiżna fihom. Illum dak l-istess establishment tant sar perikolus illi qed jipprova isimgħuha di u ifhmuha sewwa di qed jipprova juża l-qrati biex jieħu il-poter f'idejh. Lesti illi jagħmlu vendikazzjoni ma' kull wieħed u waħda minna. Mill-oppożizzjoni tippruvaw għadi. Naħseb wara jekk b'xi mod jew ieħor jibdew it-triq tagħhom għal poter. Terrorizmu politiku sfaċċat. Illi pajjiżna ftit li xejrajna bħalu. Ħadd mu iblaħ, ħadd mu ċuċ. U nitlobkom biex taħsbu sew b'moħħkom għaliex it-timings ta' kif jiġru ċerti affarijiet ma jiġbrux b'kombinazzjoni. U l-messaġġ tagħna lil dawn in-nies ħajkun wieħed. Le, mhux ħanħallukom tiddistabilizzaw il-pajjiż, le aħna ħnibqgħu mexxin il qudiem għaddejjin naħdmu b'risdin Malta u għawdex tagħna. U għalhekk iva l-akbar risposta illi nistgħu intuhom lil dawn in-nies hija billi nhar it-8 ta' Ġunju immorru nivvotaw lill kandidati kollha tal-Partit Laburista kemm tal-Parlament Ewropew u anke l-kandidati tal-Kunsilli Lokali. Il-kandidati kollha kemm huma jisħoqilhom l-appoġġ tagħna. U għalhekk ejja nuru dal-moviment kien għadu u se jibqa' ħajja bil-fiduċja tagħkom. Kapaċi nkomplu nkabru l-ekonomija, kapaċi nsaħħu lil pajjiżna, kapaċi nżidu l-pensjonijiet, kapaċi nsaħħu lill-Għawdex u l-Lawċejn u nsaħħu lill-Maltin. Nirringrazzjakom. Grazzi, issa se nilqgħu magħna lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela. Grazzi Xewkija, grazzi minn qalbi. Is-saħħa lill-Lawċin, iva s-saħħa lill-Lawċin. Aħna nemmnu f'Għawdex u aħna nemmnu f'Lawċin. U għalhekk illi dan huwa l-aktar gvern illi tas-saħħa lill-Għawdex, dan l-aktar gvern li investa u li se jibqa' jinvesti f'dil-gżira tant sabiħa. Nistqar kemm jien kuntent illi ninsab hawnhekk f'nofskom ġewwa x-Xewkija, post li huwa żgħiż ħafna għall-Moviment Laburista Għawdex. Kemm imxiet il-qudiem dil-gżira sabiħa? Kemm imxiet il-qudiem f'dawn l-aħħar 11-il sena u għamertu ta' ħafna nies, ta' ħidma kollettiva ta' ħafna nies, b'fehmiet differenti illi għandhom għal-qalbhom lill-Għawdex, lil-Malta, lil-pajjiżhom, nies illi jemmnu fil-potenzjal ta' dan il-pajjiż, fuq kollox li jħobbu lill-pajjiż, għax biex tmexxi lill-pajjiżek tkun tħobbu. U x-Xewkija hija simbolu ta' di trasformazzjoni. Dak ta' qabilna kienu bnew żona industrijali għada hawnhekk ftit il-bot minna. Għaliex kienet inbniet iż-żona industrijali biex lil dak il-ħafna żgħażagħ illi f'Għawdex ma kinux qed isibu l-opportunità u saħansitra Għawdex kienet jara l-uliedu jemigraw, tajnihom opportunità ġewwa Għawdex biex setgħu jibqgħu f'Għawdex u jsibu xogħol f'Għawdex. Imma ġara waqt amministrazzjoni nazzjonalista mbagħad. Iż-żona industrijali tħallit abbandonata. U għaliex? Għaliex gvern nazzjonalista ma rafx joffri s-soluzzjonijiet għall-isfidi, qabba lin-negozji bl-iktar kontijiet tad-dawl ola. Farrak lin-negozji tagħna bil-piżijiet. U floken lill-azzjendi il-piżijiet ħallihom jerfgħuhom huma. Dak kienu r-realtajiet li kellna ġewwa dan il-pajjiż, ġewwa din il-gżira qabel l-2013. Dakinhar fuq ir-reġistru tal-qatt tafu kemm kien hemm Mawċin? 705 ruħ qiegħda f'Għawdex qabel l-2013. Dik kienet ir-realtà.
ġewwa pajjiżna fejn kien jidħol is-suq tax-xogħol, ir-rata ta' qatt ġewwa Għawdex kienet 4.5 ola minn dik illi kellna Malta. Però dik ir-realtà llum bdilniha. U bdilniha għax intom l-Għawċin emmintu fil-potenzjal ta' dil-gżira u sibtu gvern illi jemmen fil-potenzjal ta' kull wieħed u waħda minnkom. Kontu intom ukoll li jemmintu fil-proġett ta' dan il-moviment sena wara oħra illi rat li l-Għawdex jikber brata aqwa minn dik li qed tikber Malta. F'Malta naqqasna il-qatt b'mod rekord. F'Għawdex irnexxielna naqsu l-qatt darbtejn inqas iktar milli naqqasnieh f'Malta. Ara kemm kien il-kobor tas-suċċess ta' tnaqqis tal-qatt ġewwa Għawdex. F'Malta żidna x-xogħol fejn jidħol is-settur tal-privat. F'Għawdex dik ir-rata irdoppjajniha. F'Malta naqqasna l-faqar. F'Għawdex naqqasnieh aktar. U qabel bdejna mmexxu dal-proġett flimkien, f'Għawdex kellek sitwazzjoni sfortunata ta' aktar faqar milli kien hemm f'Malta. Dik naqqasniha wkoll. U kif naqqasniha? U rridu nibqgħu innaqsuha. Naqqasniha billi ħloqna l-opportunitajiet. Dan huwa moviment illi jemmen li l-Għawċin mhux favuri jridu, iżda l-ħolqien ta' opportunitajiet. L-Għawċin xi jridu? Li jkunu madwar il-mejda tad-deċiżjonijiet ċentrali fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Għalhekk is-saħħa lill-Għawċin kollha. U għalhekk ukoll illi Għawdex irid ikun mutur tal-bidla. L-xewkija tajnija il-GoZo, Innovation Hub. Għaliex Għawdex irridu li jkollu l-aqwa karrieri li jinħatfu miż-żgħażagħ Għawċin. Is-settur tal-informatika, is-settur tal-gaming, is-settur tas-servizzi finanzjarji, is-settur tas-servizzi professjonali, kollha kemm huma għandhom post ukoll ġewwa Għawdex. Illum f'Għawdex għandna tas-setturi illi għandhom valur miżjud 3 darbiet ola milli kellhom taħt gvern nazzjonalista. 3 darbiet ola għal dak li huwa valur miżjud. U jien ngħid li huwa biss il-bidu dan tal-bidliet illi rridu nibqgħu nġibu ġewwa Għawdex. Tajna inċentivi biex ikompli jissaħħaħ is-settur privat. F'Għawdex tajna inċentivi iktar b'saħħithom milli tajna f'Malta. Ħdimna biex ikollna aktar investiment dirett barrani illi jiġi direzzjonat lejn Għawdex. Wettaqna proġetti ta' investiment pubbliku biex saħħaħna l-konnettività. Insemmi it-tieni fiber optic cable. Ħaddieħor tafu x'kien sejjaħlu it-tieni fiber optic cable. Ħloqna s-servizz tal-fast ferry. Ħadd m'hemmel li se jirnexxilna nagħmluha. Għamilniha, daħħalna servizz effiċjenti, għadu jaħdem u se jibqa' jaħdem għax investejna fih bis-saħħa għax fimna kemm l-Għawċin kien jeħtieġilhom dan is-servizz. Hekk iridu nfissru meta ngħidu biex nagħtu is-saħħa lill-Għawċin. Fuq kollox waqqafna il-GRDA, il-GoZo Regional and Development Authority. Għamilniha di waqt pandemija. Meta kellek pajjiż illi kien paralizzat bil-miżuri restrittivi tas-saħħa. Kellek dinja li kienet wieqfa l 2 u nofs. Iżda aħna ħloqna mutur dakinhar awtorità ċentrali biex tkun iffukata fuq dak li intom l-Għawċin tridu. Fuq x'viżjoni intom kellkom għal pajjiżkom. Fuq kif rittu li dil-viżjoni titwettaq fil-prattika. U kontu intom għall-ewwel darba intom l-Għawċin illi fassaltu l-istrateġija l-Għawdex. L-istrateġija li mbagħad weldet il-kunċett ta' Għawdex gżira ta' villaġġi. Ta' villaġġi li kollha għandhom il-karatteristiċi uniċi tiegħu
U huma dak il-karatteristiċi ewlenin ta' kull villaġġ li rridu nibqgħu insaħħu. Fuq kollox imma biex tfassal strateġija l-Għawdex tkun temmen fih. U jien nemmen li l-Għawdxin huma nies ta' suċċess, nies potenzjal qawwi u nies li kapaċi jiksbu is-suċċess. Dak hija xi ħaġa li jiena nemmen verament. Fil-kabinett ammont rekord ta' ministri Għawdxin, 3 ministri Għawdxin li ta' kuljum jaħdmu bis-saħħa mhux biss għall-Għawdxin imma l-Maltin kollha. U nemmen li l-għażla ta' 3 ministri fil-kabinett kienet waħda mill-iktar deċiżjonijiet għaqlin li għamilna. Joe Etienne, Anton, Clint, 3 ministri ewlenin fil-kabinett, flimkien Abigail illi tant taħdem għall-Għawdxin kollha. U issa fit-8 ta' Ġunju kull wieħed u waħda minnkom għandha l-opportunità biex tibgħat sinjal b'saħħtu illi intom tridu tagħtu l-istess saħħa lill-Għawdex bħalma jien ta' kuljum nagħti lil dil-gżira li tant għandi għal qalbi. Fit-8 ta' Ġunju tridu tażlu jekk tridux li Għawdex jibqa' tagħkom u fidejkom. Iva, is-saħħa ta' Għawdex fidejkom. Fit-8 ta' Ġunju għandkom għażla ċara. Jekk tagħtux lura lill-Għawdex lil min kien qal li Għawdex huwa tiegħu, jew jekk tridux iżommu rriedni fidejkom. Semmija Clayton u semmija jien ukoll kollha kemm intom rajtu f'daw l-aħħar jiem rajtu illi lesti jużaw l-għodot kollha huma x'inhuma biex minn għalihom jibdew it-triq lura lejn il-poter li tant huma ċċana għalih u kull vot anqas lill Partit Laburista se jinterpretawh bħala li hu vot favorihom. Għalhekk inħeġġiġkom biex f'dil kampanja taħdmu aktar minn qatt qabel. Ejja ħanaħdmu aktar minn qatt qabel ħalli nkomplu nikkonvinċu aktar nies sabiex jingħaqdu magħna. Għaliex jekk l-arloġġ jibda jitraġġa lura l-aktar li jbati huwa Għawdex. Għax għal-Għawdex aħna għandna pjanijiet li huma kbar u għandna bżonn l-appoġġ ta' kull wieħed u waħda minnkom biex iwettquhom. Għal-Għawdex hemm futur sabiħ ħafna li qed jistennih. Għandna pjan ta' Għawdex, pjan għal-Għawdex li huwa miġbur fil-kunċett ta' Għawdex bħala gżira ta' villaġġi. Il-miri ekonomiċi ksibnihom. Issa nemmen li rridu niksbu aktar. Hemm bżonn illi l-identità Għawdxija tingħata iċ-ċentralità tagħha. Għandna opportunità li nemmen hija kbira qudiemna li Għawdex ikun il-mudell tal-iżvilupp ġdid kif qegħdin infassluh għal pajjiżna. Nsemmi l-Iskola Medika ta' Barz ukoll ftit il-bogħod minn hawnhekk, mudell ta' eċċellenza. Nemmen li dak l-istess mudell ta' eċċellenza nistgħu nestenduh għas-servizzi mediċi l-oħra illi hawn f'dil-gżira. Fl-aħħar ġimgħat introduċejna servizzi mediċi illi qatt ma kien hemm bħalhom f'din il-gżira u rridu nibqgħu nżidu magħhom. Fil-qasam tal-produzzjoni tal-ilma, inaugurajna impjant state of the art fejn għall-ewwel darba tajna l-awtonomija u l-indipendenza lill-Għawdex fil-produzzjoni tal-ilma. Fil-qasam tal-enerġija, nemmen u rridu naslu għalih dak it-tragward illi Għawdex irid ikun l-ewwel żona f'pajjiżna illi jiġġenera l-enerġija tiegħu b'mod illi jkun carbon neutral. Dak huwa l-futur illi għandna f'moħħna għal Għawdex. U lil minn hekk imbagħad il-viżjoni biex Għawdex ikun il-mudell tal-qalb ambjentali. Progress ġdid, progress aħjar, Għawdex li jkun il-mutur ekonomiku ta' gżiritna. Imma Għawdex imbagħad ukoll li jibqa'
dak id-djamant uniku hekk kif inħobbuh u hekk kif nożżuh. Għalhekk intom se tkunu qegħdin tivvutaw għal kandidati kollha kemm huma tal-Partit Laburista fuq l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali sabiex ikomplu joħolqu għawdex dejjem isbaħ. Minn Miżbla ġo xara ħloqna park għal-familji. Fir-Rabat minn parkeċ irridu noħolqu l-ikbar ġnien fil-Gżira Awċija. Issa intom tafu għaw Pawlo jgħid aħjar x'ridu jagħmlu bil-moħħbi tagħkom f'Ħondoq ir-Rumien. Ħondoq riedu jtuh anzi tawħ għall-iżvilupp. Aħna reġġajna lura dik id-deċiżjoni żbaljata u l-Ħondoq salvajnieh darba għal dejjem. Fil-budget tajna sinjal ċar bl-inċentivi fil-qasam tal-proprjetà fejn irridu nieħduh dan il-modell ġdid ta' żvilupp. Inċentivi li jimbuttaw lin-nies jixtru fil-UCA, jixtru proprjetà dilapidata jew vakanti u jirrestawrawha. Inċentiv għal first time buyers li jixtru minn dak il-proprjetajiet ta' 40,000 euro cash grant. Ara x'saħħa ta' inċentivi fl-iskejjel. Investimenti ġodda. Lestejna l-iskola ta' Nadur x'okkażjoni sabiħa kellna illi ninawgurawha fir-Rabat. Skola li qatt ma kienu bħala f'Għawdex. F'Kerċem se jibda l-investiment ukoll. Lilkom fix-Xewkija ġibnilkom ix-xogħol lestu ruħkom ħanġibulkom il-ġonna wkoll. Mela kunu magħna fit-8 ta' Ġunju ħadd ieħor irid ireġġa' l-arloġġ lura, aħna rridu nieħdu lil Għawdex u l-Awċin il-qudiem bis-saħħa. ħadd ieħor ħsiebu biex jaħtaf il-poter għall-interessi tiegħu. Aħna ħsiebna biex inkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnkom. Kull darba li lil ħadd ieħor intom tajtuh twissija f'elezzjoni, dik it-twissija qatt ma ħaduha. Dejjem qalu lin-nies żbaljati, lin-nies mixtrija, lin-nies ma jifhmuhomx, lin-nies huma ħżiena u li huma dejjem it-tajbin. Ara aħna kull darba li tajtuna twissija il-messaġġ dejjem ħadnieh, għalhekk dejjem imxejna fuq li nibnu fuq il-ħafna tajjeb illi kellna però nirriformaw u nibdlu fejn seta' sar aħjar. Għalhekk ukoll l-enfasi fuq prioritajiet ġodda. Mela allura l-għażla fit-8 ta' Ġunju hija waħda ċara kristall. Jew lura l-arroganza tagħhom, jew appoġġ lil partit fil-gvern li mill-gvern jibqa' jisma' il-bżonnijiet ta' kull wieħed u waħda minnhom u jindirizzhom. Jien nemmen f'Għawdex, jien irrid nibqa' nagħti s-saħħti kollha lilkom Awċin u lil Għawdex. Però biex nagħmel dan għandi bżonn l-appoġġ ta' kull wieħed u waħda minnkom. Kunu miegħi ħalli nikkonvinċu aktar nies għax din elezzjoni li le mhijiex elezzjoni bħall-oħrajn. Din elezzjoni li fiha tridu tiddeċiedu jekk hux se żommu l-poter f'idejkom li tieħdu d-deċiżjonijiet tal-futur tagħkom u tal-pajjiż intom, jew jekk dak il-poter u sseċċeduh lill-establishment li jiddeċiedi fl-interess tiegħu u kontra tagħkom. Hija deċiżjoni dik ta' 8 ta' Ġunju fejn intom tridu tażlu
jekkux se żommu fidejkom il-poter li tiddeċiedu intom xi tridu minn għawdex tagħna. Magħna ħaġa waħda hija ċerta, is-saħħa fidejkom, is-saħħa lix-Xewkien, is-saħħa lil-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin. Grazzi. U b'dak id-diskors wasanna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Infakkarkom fil-masra li ta' għada fl-10 ta' filgħodu f'Ħażabban. Insellmilkom u lejla tajba.